Aħna sejrin lura għal 30 sena ta' politika ta' kif tiġi mmaneġjata l-ekonomija. Propju dak li għadu kif qal Carmenu Vella issa, li dak li jrid jagħmlu jikkontrolla l-pagi. U jikkontrolla l-oli tal-ħajja, mhux hekk qed tajt ħabba l-purchasing power. Huwa propju dak rispett kollu, huwa propju dak li qalinna Edward Cicluna min jgħid li se jkun il-Ministru kieku tal-Ekonomija u tal-Finanzi jekk ikunu fil-Gvern. Fejn jitkellem dwar il-Mintoffien Economics. Il-Malta Labour Party ma jafx x'inhi l-politika ekonomika tiegħu. Dan ħareġ b'mod ċar waqt il-programm Bondi Plus meta f'temp ta' sija id-deputat laburista Carmenu Vella li ġie inkarigat minn Joseph Muscat biex jikteb il-programm elettorali tkellem kemm dwar il-proposta tal-living wage kif ukoll dwar il-proposta li l-Labour jifriża l-paga minima. Dwar il-living wage Carmenu Vella qal li fl-Ewropa din hija sistema popolari ħafna. Iżda mistoqsi għal darbtejn tlieta biex jgħid f'liema pajjiżi teżisti l-living wage, Carmenu Vella ma kienx jaf. Liema pajjiż fl-Ewropa għandu l-living wage? Hemm ħafna pajjiżi li għandhom il-living wage u jiena qed ngħid il-pajjiżi Ewropej m'għandhomx għalfejn idaħħlu l-benchmark tal-living wage. Liema pajjiż Ewropew għandu l-living wage? Jiena off-head mhux se ngħidlek. Il-Ministru Tonio Fenek spjega li Malta hija l-uniku pajjiż li żammet sod fl-Unjoni Ewropea biex f'pajjiżna tibqa' titħaddem is-sistema tal-kola. Mhux fair li jiġi hawn jagħmel jgħid fl-Ewropa teżisti living wage meta ma teżistix. Aħna biss fl-Unjoni Ewropea bqajna illi nistgħu nibqa' bis-sistema tal-kola. Fil-programm ixxandru interventi wkoll mill-Alternattiva Demokratika u l-Unions ewlenin ta' pajjiżna. Michael Briguglio f'isem l-Alternattiva Demokratika kien ċar dwar il-proposta laburista tal-ifriżar tal-paga minima. Jekk inti qed tgħid li m'għandix togħla minimum wage, mela inti b'mod jew ieħor favur ekonomija ta' cheap labor. Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb ukoll ma jaqbilx mal-Labor u qal li l-paga minima għandha tiżdied. Joseph Muscat għandu l-pożizzjoni tiegħu, il-pożizzjoni tagħna hija waħda ċara, illi l-paga minima għandha tiżdied. Is-Segretarju Ġenerali tal-UHM Joseph Vella tkellem dwar il-proposta l-oħra ta' Muscat, dik tal-living wage. Il-UHM ma taqbilx mal-living wage. Il-living wage imur kontra l-prinċipju tal-Active Labour Market Policy. Il-programm kien ikkaratterizzat ukoll minn ħafna tagħjir mid-deputat laburista Carmenu Vella fuq il-Ministru Tonio Fenek. Tax tikdeb kull ma tikdeb fuq id-dejn, ilek tikdeb fuq il-pożizzjoni tax tikdeb ma tieħux kredibilità. Meta xaħta jafu Tonio. Kitba xejn. U gidba ta' kull elezzjoni, gidib, najrek. La importanti.